Għall-ewwel darba il-Fera taż-Żgħażagħ Nazzjonalisti, il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista se jkollha żewġ rappreżentanti għal Għawdex minflok wieħed. Dan hu riżultat tal-ġlied intern kbir li qed jiddomina llum il-ġurnata fil-partit in ġenerali mhux l-inqas f'Għawdex. Ir-rappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd ilħadd filgħodu hekk kif spjegat lil kilba biex iżommu l-kontrolli f'kull livell fil-partit, iż-żewġ deputati Chris Said u Alex Borg din il-ġimgħa kienu impenjati jaraw li r-rappreżentanza Awċija fl-MZPN tkun tagħhom. Dan frott anke deċiżjoni wara l-lob ta' tfal bejn iż-żewġ deputati Awċin biex bekk issa ċerti Thomas Mizzi u Kevin Kurmi se jkunu rappreżentanti mhux uffiċjali ta' Borg u Said rispettivament. Mizzi huwa meqjus li l-leminija tad-deputat Alex Borg filwaqt li Kurmi jiġi neputi ta' Chris Said. F'post fuq Facebook nhar il-ħamis Alex Borg iddikjara it-tmiem tiegħu fil-Fera Nazzjonalista u kif kien tonuru privileġġ għalih li jservi fir-rwol bħala rappreżentant tal-Għawdex fl-aħħar sena u nofs. Intant imkejjem fil-Partit Nazzjonalista sostnew kif id-deputat tal-establishment Chris Said kellu diffikultà kbira biex isib żagħżugħ li jidħollu fil-kumitat tal-MZPN sakemm eventwalment waqa' għal Kevin li jiġi t-tifel ta' Pet tat-Tard oħt Linda il-mara tiegħu. Din mhix l-ewwel darba li Said ipprova jinfiltra qraba tiegħu f'pożizzjonijiet strateġiċi biex iżomm il-qawwa lil familja Said magħrufa bħala tal-Ganga għandha f'Għawdex. Hawn il-kulħadd fakret kif kienet ili żvelat kif wara l-elezzjoni ġenerali u wara deċiżjoni tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech li ma jagħti l-ebda rwol fix-Shadow Cabinet lil Chris Said bl-iskuża li kien parti mill-kabinett ta' Lorenz Gonzi qabel 2013, Said ippropona l-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li kien lest iċed is-siġġu parlamentari tiegħu b'kundizzjoni waħda, dik li postu jingħata direttament lil ħuħ iżgħar minnu Edward lillum u Sindku tan-Nadur. Said u Borg qed ikomplu fejn ħallew fil-kampanja tal-elezzjoni ġenerali fejn sorsi fil-Partit Nazzjonalista kienu qalu kif l-establishment li jappoġġja lil Said beda jipprova jiskredita lil żagħżugħ Borg li kien jidher ovvju li se jkun ta' teddida għaċ-ċansijiet tal-eks Ministru minn Nadur. Saret ukoll pressjoni fuq it-tmexxija tal-partit biex kemm jista' jkun dan jidher mill-inqas bħala rappreżentant nazzjonalista fuq il-medja u f'konferenzi stampa uffiċjali. Min-naħa tiegħu Borg li kellu kull sostenn mill-eks Ministru Giovanna De Bono warajh sfida saħansitra lill-organizzazzjonijiet Repubblika u Civil Society Network u akkużhom li qed jagħmlu biss ħsara lill PN, xi ħaġa li ġabet reazzjoni u akkużi ta' tattiċi faxxisti.